Aktar minn 500 impjegat tal-Aġenzija s-Servizzi tal-Qrati se jibbenefikaw minn ftehim kollettiv li se jissarraf pagi ola u l-ħolqien ta' karigi ġodda. Dan il-ftehim ġie firmat fil-binja tal-qorti u jibni fuq l-ewwel ftehim kollettiv li ġie firmat fl-2022. Il-ftehim ġdid u validu sas-sena 2030. Dan il-ftehim kollettiv ikopri diversi kategoriji ta' impjegati fosthom messaġġiera, skrivani, xufiera tal-qorti, managers u assistenti reġistraturi. Fl-iffirmar tal-ftehim kollettiv għal ħaddiema tal-Aġenzija s-Servizzi tal-Qrati, il-Prim Ministru Roberta Bela qal li dan il-ftehim jikkumplementa l-ħidma li diġà saret fil-qasam tal-ġudikatura, fosthom f'infrastruttura aħjar u tisħiħ fil-pagi tal-ġudikatura. Għal il-pass naturali kien li jibqa' jsir l-investiment fil-ħaddiema għat-tisħiħ tal-ġudikatura. Saħħaħna l-darb'oħra il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-bqija tal-komplement li jaħdem fis-sistema ġudizzjarja, ġifieri semmejtlek aktar qabel l-imħalfin u l-maġistrati, u mbagħad il-bqija tal-istaff illi bis-saħħa tagħhom in-nies ikun tista' ssir il-ġustizzja magħhom. Kif tinqata' l-kawża spjegajt aktar qabel fid-diskors kif issir il-kawża, jiddeċidija vera l-imħallef imma mbagħad għandu staff sħiħ ta' nies madwaru. Matul il-konferenza l-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Vanessa Grek qalet li kull persuna għandha rwol importanti fil-qorti u ġġorr ċertu responsabbilta. Tal-istess fehma deputat segretarju ġenerali tal-General Workers Union Kevin Camilleri sostna li dak iffirmat mhux setta kondizzjonijiet biss iżda pjanta direzzjoni għal servizz ġudizzjarju ta' appoġġ u effiċjenza. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attar tem li huwa faċli wieħed jgħid li jemmen fil-ħaddiema iżda jrid ikollok kuraġġ u rrieda biex tagħmel dan bil-fatti.